Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici ġab fix-xejn allegazzjoni ta' Beppe Fenekadami dwar dak li l-Viċi Kap Nazzjonalista qed jiddiskrivi bħala kriżi f'Identity Malta. Bonnici staqsa jekk din hix mossa biex Fenekadami jaħbi l-kriżijiet reali li jeżistu viċin tiegħu, viċin il-partit tiegħu u viċin it-tmexxija tal-partit. Fil-Parlament Owen Bonnici qal li ma teżisti ebda kriżi, iżda kien hemm biss żbalji żgħar u iżolati ħafna illi inqabdu fis-sistema ta' Identity Malta. Issemmew biss 3 każijiet illi dwar kull wieħed ingħatat spjegazzjoni dettaljata. Daw x'inhuma daw 3 każijiet? Meta ċċekkjajt, sibt li daw kienu l-istess 3 li qaluli bihom ta' di Malta Independent meta ltqajnax. Jiena lil tal-Malta Independent għedtilhom tix niltaqgħu. Ħalli aħna ngħidulkom l-affarijiet u intom tgħidulna l-affarijiet tagħkom. Bonnici staqsa għaliex l-Oppożizzjoni qed tieħu dan l-atteġġament ta' qajjat, storbju, tiżbit u teżżiż ta' snien u fakkar kif każi li semmew imorru lura għall-amministrazzjoni preċedenti. Hemm sistemi interni li jaqbdu dawn iż-żbalji mill-Identity Malta stess, mill-Kummissjoni Elettorali u anke l-partiti. Jiġifieri l-partiti wkoll jaraw dal-każijiet u jekk il-Partit Nazzjonalista għandu xi każijiet, by all means jagħmel ir-rikorsi u fejn għandu raġun il-Kummissjoni Elettorali għad teħ raġun. Jiġifieri dil ħafna għajjat u teżista snien u storbju u tiżbit fuq il-mejda u ħafna mossi hekk ta' aggressjoni. Tal-fejn nagħmluhom dawn. Fuq kollox kien spjegati li l-Unjoni Ewropea wkoll tiċċertifika s-sistema Maltija għaliex hija interessata fiha minħabba iż-żona Schengen. U mill-aħħar eżami li għamilna għaddejna. Tawna ċertifikat. U allura jekk Beppe Fenekadami ma jridx jafda lili, jew ma jridx jafda l-Identity Malta, allura qas l-Unjoni Ewropea ma jafda da. Tatna ċertifikat, għaddejna u pubblikajna d-dettalji għax kien hemm żewġ ġurnalisti saqsewna u tajnihom id-dettalji għax aħna m'għandniex naħbu. Bonnici appella lil membri tal-Oppożizzjoni biex ma jkomplux jitfgħu tajn l-istituzzjonijiet u jagħmlu ħsara lil pajjiż u lil Beppe Fenekadami qallu li jew jipprova li qed jgħid jew jieqaf jallega fil-vojt.